Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici reġa' tenna l-impenn li l-Gvern jibdel il-mod kif jinħatru l-ġudikanti biex dak li ma sarx f'25 sena ta' Gvern Nazzjonalista ikun sar f'leġislatura waħda ta' Gvern Laburista. Meta kienet jirreaġixxi għal Private Members Bill tal-Oppożizzjoni dwar is-suġġett, il-Ministru Bonnici tenna kif l-Oppożizzjoni ma tistax tittieħed bis-serjetà. Jiena nieħu l-Oppożizzjoni tal-i. L-ewwel nett, l-Oppożizzjoni kienet ilha 25 sena fil-Gvern u f'25 sena qatt ma ħasset li hemm bżonn tbiddel il-metodu tal-ħatra anke meta ġiet ikkundannata mill-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem. Kienet qaltilha li f'Malta hemm an all in the family jamboree. It-tieni punt li Simon Busuttil li kiteb il-manifest elettorali nesa idaħħal din il-weda elettorali fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li jfisser li kieku tela l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni dawn ir-riformi qas biss qed nitkellmu dwarhom. Iżda Bonnici spjega kif ma kienx biss qabel l-aħħar elezzjoni li Simon Busuttil ma propona xejn. Anke meta kienet qed tinħema r-riforma fil-qasam tal-ġustizzja tul din il-leġislatura, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista m'għamlet ebda proposta minkejja li kienet mistiedna tagħmel dan. Mhux talli l-Partit Nazzjonalista qatt m'għamel xejn biex itejjeb is-sistema, iżda għadu sal-lum ma jirrikonoxxix meta żbalja fil-passat. Fosthom meta n-nomina tal-avukat Andre Camilleri kienet tmur kontra l-parir tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja u l-Gvern ta' dak iż-żmien kien determinat li jibqa' għaddej biha. Kien hemm ukoll il-kritika tal-Kunsill tal-Ewropa li bis-sitwazzjoni tal-familja Mifsud Bonnici kien qal li s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna kienet all in the family jamboree. Dan kollu għal De Marco ma jfisser xejn. Ma nasibx li kien hemm kontroversja li teżisti llum. Kien hemm ħatra ta' maġistrat u ministru. Naħseb iktar kontroversja minn hekk. Però ħanibdew hekk, birnerġa' ngħid. Ma kienx hemm il-kontroversi ta' ksur, però permetti xejn, il-ħatra ta' hu ministru ma kisritx il-Kostruzzjoni. Intant fl-istess ħin De Marco spiċċa jitkellem b'mod differenti minn ta' Simon Busuttil meta mistoqsi direttament dwar in-nomina għal maġistrat tal-avukat Caroline Farrugia Frendo. Busuttil qal li kellha tkun irtirata iżda De Marco għamel pass lura. Nerġa' ngħid, din mhux kwistjoni naqbilx jew le. Jekk kellix issir il-ħatra tagħha dik jiddeċiedi ħaddieħor jiddeċiedi poplu. Fost dawk li kkummentaw dwar il-ħatra ta' Farrugia Frendo kien hemm il-Kamra tal-Avukati li qalu b'mod ċaru tont li huma qatt moġġezzjonaw għal din il-ħatra. Dikjarazzjoni li ma kinitx l-unika waħda f'linja differenti minn ta' Busuttil fl-aħħar jiem. Saħansitra Busuttil qal li nkisret il-Kostituzzjoni meta l-espert kostituzzjonali l-Professur Ian Refalo qal li mhux il-każ.